Il-Papa Franġisku fl-eżortazzjoni tiegħu il-ferħ tal-imħabba jgħid li l-imħabba ma tiqafx mar-raġel u l-mara imma tkompli meta bħal-om u missier jilqgħu r-rigal tat-twelid ta' tarbija fil-familja. L-omm waqt ix-xhur ta' tqala tkun qed tikkollabora ma' Alla biex iseħħ il-proċess ta' ħajja ġdida u għandha s-sem ta' protagonista fil-miraklu tal-ħolqien. Il-Papa jħajjar lil kull mara li tinsab fit-tqala biex tieħu ħsieb il-ferħ li hemm ġo fiha ħalli ħadd ma jisirqilha il-ferħ tal-maternità u jistieden lil dawk li se jweldu biex ma jħallu xejn itelfilhom il-ferħ tagħhom bħalma hu l-biża', it-tħassib, il-kummenti tal-oħrajn jew xi problemi li jistgħu jitfaċċaw fil-familja għax it-tarbija jixrqilha il-ferħ tal-ġenituri. L-imħabba tal-ġenituri hi sinjal tal-imħabba tal-Alla l-missier li jistenna bil-ħlewwa t-twelid ta' kull tarbija, jaċċettaa bla kundizzjonijiet u jilqagħha b'idejh miftuħa beraħ. U interessanti li l-Papa jagħmel riferenza għall-importanza tal-isem li jingħata lit-tarbija. Tajjeb li bħala dawk li għandhom il-privileġġ li jagħtu l-isem lil uliedhom, il-ġenituri jifhmu li l-isem li se jagħżlu se jkun dak li t-tifel jew it-tifla se jibqgħu jissejħu bih tul ħajjithom kollha u għal dejjem. Il-Papa jiddispjaċih li mill-bidu ħafna tfal fid-dinja huma rifjutati, abbandunati jew misruqa mill-familja tagħhom. Ikun hemm min saħansitra jgħid li t-tarbija ġiet fid-dinja bi żball. Ukoll jekk ġiet fid-dinja f'ċirkustanzi mhux mixtieqa, it-tarbija għandha tiġi mħaddna bħala rigal minn Alla u li ta' min jilqgħu bil-ferħ. Il-Papa jsemmi li xi ġenituri jħossu li t-tarbija ma waslitx fl-aħjar żmien. Dawn għandhom jitolbu lil mulej biex jagħtihom id-dawl ħalli jaġixxu sewwa għax jeħtieġ li t-tarbija tħossha milquha bl-aħjar mod. Il-lingwaġġ bejn l-omm u l-missier, il-ħarsa lejn xulxin, id-tbissima tagħhom u ġesti oħra iħallu effett fuq iċ-ċkejkni. Kull tarbija għandha dritt li tirċievi u tħoss l-imħabba tal-omm u tal-missier. L-tnejn huma meħtieġa biex it-tarbija tikber b'mod sħiħ u armonjuż. L-omm li tipproteġi lit-tarbija bil-ħlewwa u l-modrija trawwimha fil-fiduċja u tgħinha tħoss li d-dinja hi post tajjeb biex tilqagħha, tkun ixxettel fiha stima tagħha innifisha. Min-naħa tiegħu l-missier li jesprimi ruħu fl-imġieba li biha jħobb u jilqa' lil martu u wisq meħtieġ daqskemm hi meħtieġa l-għoża tal-omm. Kemm hu sabiħ ukoll li mill-ewwel ġranet tagħhom fid-dinja it-tfal jibdew jirċievu l-kwalitajiet spiritwali tal-imħabba.